Thank you, Dr. Felice. I'd like to thank the association for inviting me to this very important conference on material mental health and maternal mental health. And being neither a practitioner, professional, academic, I will just share some reflections from a layperson's point of view. Now I'll deliver my contribution in Maltese. Wata sewta pjaċira li għal-innaqat ma'kom f'din il-konferenza l-lum biex naqsam ftit riflessjonijiet dwar is-suġġett importanti li hu s-saħħa mentali. Dil-konferenza se tikkonċentra l-attenzjoni lejn dak li inkwieta lill-ommijiet u l-familji. Minħabba t-tibdil fil-ħajja u s-saħħa tal-omm matul it-tqala n-nisa jistgħu jsiru aktar vulnerabbli għal problemi ta' saħħa mentali. Dawk in-nisa li sfortunatament jgħixu f'ċiklu ta' faqar u problemi ta' saħħa mentali ikompli joħnoq il-kapaċità tagħhom li jiffunzjonaw tajjeb u jirnexxu. Naf li ċerti aspetti ta' dawn il-kundizzjonijiet jistgħu jaffettwaw ukoll b'mod dirett lit-tarbija fil-ġuf jew l-ulied, konsegwenzi fit-tul fuq il-kapaċitajiet tagħhom fiżiċi, intellettwali u emozzjonali. Għaldaqstant nemmen li kura mentali effettiva hija essenzjali jekk irridu lin-nisa u l-ulied jingħataw il-ħarsien u d-dinjità li jistħoq ilhom. Nemmen li għandna nsaħħu r-reżiljenza tal-mara f'kull stadju tal-ħajja, b'mod li tkun kapaċi tiffaċċja ċirkostanzi diffiċli u li tħossha mwensa biżżejjed biex tagħti l-aħjar trobbija possibbli lill-ulieda. Il-ħarsien tal-ommijiet huwa intervent pożittiv u essenzjali għall-iżvilupp soċjali tal-familji u l-komunitajiet tagħna u wkoll għall-ġid tas-soċjetà kollha kemm hi f'Malta u f'Għawdex. Bosta studji huma xhieda li l-investiment fis-saħħa mentali fi-stadju bikri għandu impatt qawwi fuq il-ħajja tal-ommijiet, tal-missirijiet, tal-ulied, tal-familji u tas-soċjetà in ġenerali. Għalhekk nemmen li huwa id-dmir tagħna lkoll li ntejbu li l-kwalità tal-ħajja tal-ommijiet u tat-trabi kollha. Għalhekk ukoll nara li jeħtieġ li professjonisti fl-oqsma tas-saħħa u dawk soċjali jaħdmu flimkien biex jgħinu lin-nisa li qed jgħixu f'dawn il-kundizzjonijiet. Jeħtieġ li dil-ħidma multi u interdixxiplinarja tkompli qabel u anke wara il-ħlas. Ir-riċerka turina li f'ħafna pajjiżi waħda minn kull 5 ommijiet ġodda tgħaddi minn esperjenza ta' xi tip ta' ansjetà u burdati ta' depressjoni f'dawk il-ġimgħat ta' qabel u wara l-ħlas. Nafu wkoll li ħafna drabi din it-tip ta' kondizzjoni lanqas biss tiġi nnutata u allura ma tingħata l-ebda kura fatt li bosta drabi ikollu effetti traġiċi u fit-tul kemm għall-omm kif ukoll għat-tarbija innifisha. Għalhekk inħeġġiġkom biex ilkoll flimkien inqajmu kuxjenza aktar dwar dan. Dan it-tip ta' kundizzjoni tista' teffettwa lil nisa ta' kull kultura, età, livell tgħixin u anke etniċità. Nafu li s-sintomi jistgħu jiffaċċjaw fi kwalinkwe stadju ta' tqala u fl-ewwel 12 xahar wara l-ħlas. Nafu wkoll li teżisti kura effettiva li tista' tkun tajnuna kbira għal fejqan. Jeħtieġ għalhekk li s-soċjetà ċivili f'dan is-settur tkompli tgħin ixxerret il-kelma tqajjem kuxjenza biex tinfluwenza anke l-policy. Hemm bżonn urġenti biex inkomplu nikkumbattu l-istigma li għadha sfortunatament toħloq mistija u introvertiżmu għal min ibati minn dawn id-diffikultajiet. Ħadd ma jista' fil-fatt jitlob l-għajnuna tiegħu għax jikser sieħu. Allura għaliex nisa li jkollhom bżonn l-għajnuna minħabba problema ta' saħħa mentali jistgħu jersqu l-qudiem, saħansitra anke fil-konfini tal-familja tagħhom xi kultant. Hemm bżonn naħdmu bis-sħiħ biex din l-istigma nelbuha kompletament. Hemm mumenti u ċirkostanzi fejn nisa b'dawn il-problemi jitqiesu saħansitra anke kriminali flok nies li għandhom bżonn il-kura. Jeħtieġ li nrażżnu il-potenzjal tal-eskalazzjoni tas-sintomi u nippromovu kura dinjituża bbażata fix-xjenza. Ejjew għalhekk nibbuttaw il-qudiem bidla anke fl-attitudni. Ejjew naħdmu għal trasformazzjoni soċjali bil-għan li ntejbu l-kwalità tal-kura u neqirdu darba l-dejjem l-istigma tal-problemi tas-saħħa mentali matern. Ejjew inħeġġu lill professjonisti tal-kura mentali, lill-ħbieb u l-qraba ta' ommijiet ġodda biex jistaqsuha kif qed tħossha u li jinkoraġġuha tfittex l-għajnuna jekk ikollha bżonna.
U għalhekk inħeġġeġ lin-nisa Maltin u Għawċin biex ma jibqgħux lura minħabba l-mistħija jew jinjoraw is-sintomi li jħossu. Fin-nuqqas ta' kompassjoni, appoġġ u kura dawn id-diffikultajiet mentali jista' jkollhom impatt devastanti fuq in-nisa li jinħakmu minnhom, fuq is-sieħeb tagħhom u fuq il-familja u l-komunità fejn jgħixu. Fl-aħħar nett inħeġġeġ biex nikkommettu iktar ruħna li naħdmu għal strateġija integrata fis-saħħa mentali tal-familja li tgħin liż-żewġ ġenituri jelbu d-diffikultajiet ta' perjodu ta' wara l-ħlas u jimxu l-qudiem u jirnexxu bħala familja magħquda. Is-saħħa mentali tal-omm għandha tkun priorità fuq l-aġenda tagħna jekk tassew għandna l-ġid tal-familja u tal-komunità tagħna għal qalbna. Għalhekk hija t-tama tiegħi li okkażjonijiet bħal dawn tal-lum iservu biex inqajmu kuxjenza, iservu biex inkabru l-fiduċja tan-nies fihom infushom, tan-nisa fihom infushom u biex insaħħu l-komunitajiet tagħna fuq kollox, biex inservu biex il-priorità tagħna tkun dejjem il-ġid tal-poplu Malti kollu kemmu fil-Gżejjer Maltin. Nirringrazzjak.